Mistoqsija, wara mistoqsija, wara mistoqsija, kollha kemm huma naqset milli twieġibhom jew daret mal-lewża. Kienet din is-sitwazzjoni li sabu mawiċċhom numru ta' ġurnalisti minn diversi kmamar tal-aħbarijiet waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli. Konferenza li fija tħabbar li se jkunu qed jestendu l-wage supplement sal-aħħar ta' Jannar minkejja li numru ta' appelli anke mill-Partit Nazzjonista u minn ħadd entitajiet li talbu biex dan ikun estiż sa Martu. Infatti, dwar dan il-Federazzjoni tal-Iskejjel tal-Ingliż f'Malta saħqet li jekk is-supplement mhux se jkun estiż sar-rebbija, dawn mhux se jirnexxielhom jissalvagwardjaw l-iskejjel tagħhom. Il-Ministru dan tikkonferma iżda fl-istess waqt ma tagħmel xejn dwaru. In-negozji tagħna qegħdin joperaw f'ambjent kummerċjali totalment differenti minn dak li kellna qabel il-pandemija. Net News staqsa n-numru ta' domandi lill-Ministru Dalli. Domanda partikolari kienet dwar in-nuqqas ta' konsultazzjoni mill-korpi kostitwiti f'pajjiżna. Iżda dak li qalu magħna fl-aħħar jiem l-MEA fejn qalu li l-konsultazzjoni magħhom ma saritx skomm da twieġeb, il-Ministru Dalli gidbed din l-istqarrija. Semmejt li tkellimtu ma' ħafna stakeholders iżda l-MEA tkellmu magħna u qalulna li kien hemm nuqqas ta' pjanar u diskussjonijiet. X'inhi raġuni li l-Gvern qatt ma ltaqa' magħhom? Aħna għaddejjim diskussjonijiet mal-stakeholders kollha, inkluż ukoll l-MEA. Aħna nagħmlu diskussjonijiet kontinwi, il-bib tagħna għaddejjem miftuħ għal kwalunkwe stakeholder li jħoss li għandu jitkellem magħna u minnaħa tagħna għaddejjem dawk id-diskussjonijiet ukoll. Mal-MEA ma sarx. Bil-Ministru tgħid dan drabi oħra wkoll. Ser inkunu qegħdin inkomplu nevalwaw u nsegu mill-qrib is-sitwazzjoni u anke b'diskussjonijiet mal-stakeholders differenti. Dwar it-talba l-pjan konkret dwar it-turiżmu, talba li saret mill-MHRA, il-Ministru kompletament injorat il-mistoqsija minkejja li pajjiżna spiċċa meqjus mill-Istati Uniti bħala wieħed mill-iktar pajjiżi friskju għoli ħafna biex tivvjaġġa leh. L-MHRA qed jagħmlu talba l-pjan dwar it-turiżmu hemm xi pjan li diġà huwa lest. Mistoqsija wkoll dwar kemm in-negozju ħaddiema qed ikunu affettwati mill-pandemija, il-Ministru Miriam Dalli għal darb'oħra reġgħet ħarbet milli twieġeb billi ma tagħmel l-ebda referenza għal din id-domanda. Intant, dwar id-domanda tagħna s-serq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, minn flokta tweġiba jekk il-Gvern se jkun qed irot lura dawn il-flus misruqa, il-Ministru Dalli nfexxet fattak kontra l-Partit Nazzjonalista.